Santisimo, kellimna l-lum fiskin. Il-kelema tijek tkun id-dar li keċċid l-amijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kull qudiesa fija 4 skopijiet. Nirringrazzjaw l-Alla, nadorawh, nitolbuh maħfra u nitolbuh xi grazzja. U għandna għalfejn nirringrazzjaw ukoll il-Mulej anke dal din ix-xita li bagħatilna u li qed jibgħatilna. Nitolbuh speċjalment kulħadd ġab l-intenzjonijiet tiegħu, żgur li min għandu l-mart, min għandu hekk, min għandu hekk, min għandu problemi. Ejjew irresquhom għand il-Mulej permezz ta' idejn tal-Madonna. Se noffru qudies għall-irwieħ tal-familja Ċefaj u Magro. Illum hija l-festa ta' San Kallistu. Kallistu kien Ruma, kien djaknu l-ewwel u l-Papa dak iż-żmien qegħdin fis-sena 200, jiġifieri 1800 sena ilu, mhux ċajta. Il-Papa qallu biex jieħu ħsieb il-katakombi. Il-katakombi kienu jkunu l-postijiet fejn kienu jkun hemm il-fdal tal-martri, għax l-ewwel żminijiet l-insara kienu jispiċċaw martri. U kien jieħu ħsieb hemmhekk, imbagħad sar Papa dan Kallistu u llum 100 martri wkoll u llum hemm il-katakombi imsejjaħ ta' San Kallistu. Ħafna jmorru ħafna turisti anke minn hawn biex min imur Ruma ġeneralment imur hemm ukoll. Verament għandna il-fdal tal-martri ta' Ruma. Ejjew narfu ħtijiet naħuti u nitolbu maħfra lis-Sinjur Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Int qalbek ħelwa li Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-mitien Kristu ħniena. Int l-avukat tagħna quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek Mulej isma' t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-għajnuna għal-merti tal-Papa San Kallistu li llum qegħdin infakru il-martirju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżiż, issa l-ġustizzja ta' Alla deret mingħajr il-liġi, għad li l-liġi u l-profeti jiġdu għalija. U din hi l-ġustizzja ta' Alla u li Alla jagħti permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu lil dawk li jemmnu bla ma jagħżel bejniethom. Il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja ta' Alla, għalhekk issa huma ikunu ġustifikati bil-grazzja tiegħu li jagħtihom minn rajħ permezz tal-fidwa li hemm fi Kristu Ġesu. Lilu Alla qiegħdu sakrifiċċju ta' tpattija għal maħfra ta' dnubiet għal dawk li jemmnu bih u dan bis-saħħa ta' demmu. B'hekk Alla issa juri l-ġustizzja tiegħu waqt li fl-imoddi għala għajnejh għad-dnubiet li saru fi żmien li kien jistabar bihom. Ried iva juri l-ġustizzja tiegħu f'dan iż-żmien ħalli juri li hu ġust u jiġġustifika wkoll lil min jemmen f'Ġesu. Biex mela jista' wieħed jiftaħar, ma hemmx biex, u bis-saħħa tal-imma liġi tal-opri le, iżda bis-saħħa tal-liġi tal-fidi, għax aħna għandna fehma sħiħa li l-bniedem ikun iġġustifikat permezz tal-fidi mingħajr l-opri tal-liġi. Forsi Alla hu Alla tal-lud biss, mhux tal-pagani wkoll. Iva, tal-pagani wkoll.
Alla u wieħed. Il-kelma tal-mulej. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu idnejk miftuħa jiena u nitolbok bil-ħnina. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, sidi, min jista' jżomm sħiħ, inta għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom, hawnhekk qed iċċanfar lill-Fariżej, intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-Erftalla qal: jien nibgħatilhom profeti u apostli u huma joqtlu u jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-nisel li kollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li jinxteret sa mill-ħolqien tad-dinja. Ibda mid-demm ta' Abel sad-demm ta' Zakkarija li erduh bell-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom, dan in-nisel ikollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom l-orrif tal-liġi, intom ħtaftu l-muftiħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħaltux u żammejtu lura lil min ried jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittieba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonżbuh biex jaraw jaqbdux xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Quddiem it-toqol tal-mewt u d-dnub, illum il-kelma Alla tqegħdilna s-salib ta' Kristu, sinjal ta' salvazzjoni għal bnedmin kollha. Inresqu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet. Inwieġbu: salva il-mifdijin tiegħek mulej, salva il-mifdijin tiegħek. U Alla inti dejjem tibgħat fil-Knisja profeti ġodda, urija it-triq li trida tieħu wagħtiha l-qawwa li timxija fiduċja u serenità nitolbu. Salva il-mifdijin tiegħek mulej. U Alla inti dejjem qrib il-mixja tal-bniedem fid-dinja, saħħaħ l-impenn ta' kull min qed ifittex kif jeleb il-ħażen ta' żmienna nitolbu. Salva il-mifdijin tiegħek mulej. U Alla inti għamilt is-salib ta' Kristu l-qalb tad-dinja, iġbor fil-għowda mqazza it-tiġrib u d-dbatija ta' min illum qed jagħti ħajtu nitolbu. Salva il-mifdijin tiegħek mulej. U Alla inti twajjeb u ħanima kulħadd, għati lilna l-koll nuru ħniena maħutna l-bnedmin nitolbu. Jew nżidu t-talbiet tagħna, xinkun fis-sagristija qed jgħiduli din il-quddiesa kemm tinstama' u tidher mill-Awstralja. Milli jidher ħin adattat ħafna għan-nies l-emigranti tal-Awstralja li jsegwu din il-quddiesa. Ejjew nitolbu għalihom għaliex għalkemm huma l-bogħod imma qrib tagħna. U nresqu quddiem Marija il-morda tagħna, l-ħtiġijiet tagħna kollha biex tressaqhom għand bina Ġesu nitolbu. Ismana.
U Alla missier għatina li narfu l-kobor tas-sejħa tagħna li nkunu insara u ngħixu hekk tassew bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew, mulej. Qed inkellmu l-Missier Etern. Mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kemm hu tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajl. Għaliex sankallistu ħajl martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġel. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ il-min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixheda għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nikfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntendu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, int l-għajn ta' kull quddusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex orbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbu mewtiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Għall-Knisja, ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-iskwijiet, is-saċerdoti u l-poplu kollu tiegħek. Għall-irwieħ, ftakar mulej fil-qaddej tiegħek, il-qaddejja tiegħek tal-familja Ċefaju Magro. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja għall-mejtin kollha, ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek se nitolbu għall-ħajjin. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Om Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, ma' San Kallistu, Papa, li u martri li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja nitolbu l-Missier tagħna tas-sema biex jagħti l-ħobża ta' kuljum il-kulħadd. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Inkellmu l-Ġesu preżenti fuq l-artal mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma waħda.
nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ismaħ Alania, Sitna Marija, Ilania Helwa, Tana l-Malti, Lania l-intizġe, Bini saqlija, Winstemet tidwi, Feluf ta' snin. Aziza omna, Sitna Marija, bidda l-ħennina, tibnek Ġesu. Aziza omna, Sitna Marija, bidda l-ħennina, tibnek Ġesu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.